Is-Segretarju Parlamentari Chris Saġus jinsab rikoverat l-Isptar Mater Dei wara li l-erba' filgħodu ttajjer minn karozza fi triq Santa Teresa f'Bormla. Immedjatament waslet ambulanza fuq il-post u ħadet lis-Segretarju Parlamentari l-Isptar għall-kura li Mawa News qal jinsab f'kundizzjoni tajba għalkemm ġarrab xi ksur f'siqu. Illum fit-8 ta' filgħodu xi nħirreġ mid-dar biex immur l-uffiċċju qed naqsam it-triq fuq iż-Zebra Cross. Fortunatament intlaqat minn karozza. Wara li ttieħed l-isptar u rawn it-tobba instab li għandi ksur f'saqajja. Sar intervent u bħalissa ninsab rikoverat l-isptar. Nixtieq nirringrazzja lil kulħadd tal-support u l-għajnuna li sibta f'dawn is-ftit sigħat. Nista' nserraħ kulħadd li ninsab okej, ninsab tajjeb. U nħarsu lura quddiem sabiex nirritornaw sabiex inkomplu l-ħidma fil-qasam tax-xogħol tiegħi. Raġel ta' 26 sena residenti n-Naxxar sofra feriti tarma li taqtaw bil-ponta u li kawża tagħhom jinsab fil-periklu tal-mewt. L-inċident seħħ għal-ħabta tas-sija 10 ta' dalgħodu fi triq Tumas Fenek Birkirkara. Il-Pulizija tad-Distrett kif ukoll dawk tar-Rapid Intervention Unit marru fuq il-post u sabu lir-raġel li kien ferut. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Josette Demicoli li ordnat li ssir inkjesta u ħatret diversi esperti sabiex jassistuha. Belġjan ta' 28 sena jista' jgħodda b'waħda meta waqa' żewġ sulari bil-karozza fil-parkeġġ tal-MCP fil-Furjana. Fortunatament huwa sofra biss ġrieħ ħfief għalkemm il-karozza sofri danni kbar kawża tal-impatt. Dan seħħ fil-11:20 ta' filgħodu huwa mifhum l-inċident seħħ meta s-sewwieq kienet jirriversja l-vettura tiegħu. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.